Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attart, dekan tal-Fakultà tat-Teoloġija. Fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missir u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Alfons Maria de Liguori li twilet fl-aħħar tas-seklu 17 f'Napli iktar minn 90 sena. Beda ħajtu bħala avukat, bidu biex ngħidu hekk il-karriera tiegħu kien avukat imma mbagħad sar saċerdot li għamel ħafna ġid, speċjalment bit-talim li hu offra lill-Knisja għalhekk jissejjaħ ukoll duttur tal-Knisja għaliex ħalla teżor ta' talim il-Knisja, speċjalment fejn tidħol il-morali. Kien bniedem ta' kompassjoni kbira, ta' ħnina kbira li jifhem il-qalb tal-bniedem. U darba wara l-esperjenza li kellu fejn iltaqa' ma' xi rajja li kienu jisom f'ċertu sens mitlufin fil-ħajja, ma kellhomx direzzjoni u ma stess, ma kellhomx talim, ħass li għandu jwaqqaf kongregazzjoni imsejħa tar-Redentoristi illi il-missjoni tagħha kienet propju di, illi evangelizzaw lil minu ċkejken, lil minu sempliċi biex ngħidu hekk, liż-żgħar. Allura hekk napprezzaw illum u nirringrazzjaw il-Mulej għal dan il-qaddiż kbir illi huwa tassew dawl għalina bħala nsar. Hu tiegħu narfu ħtietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtù. Għatina li fil-ħidma għall-erwieħ ikonna l-ħerqa tal-Isqof Sant Alfons Maria de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mingħand il-Mulej u qallu u inżel għand il-fuħari u hemm jiena nsemmek kliemi. Jiena nżilt għand il-fuħari u sibt qiegħed hemm jaħdem fuq ir-rota. U hekk kif il-ġarra kienet qed taħdem ħarġitlu ħażin, kif jiġrilu t-tafal f'idejn il-fuħari. Dan raġa għamel oħra minna kif oġob lilu. Imbagħad il-Mulej kellimni u qalli Dar Iżrael, jaqgħu ma nistax nimxi magħkom bħal dan il-fuħari, oraklu tal-Mulej. Bħalma hu t-tafal f'idejn il-fuħari, hekk intom f'idejja, Dar Iżrael. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħar lil Alla.
Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Flimkien. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha, nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Flimkien. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. La tittamawx fil-gbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Ma li toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijietu. Flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu, li jagħmel is-sema, l-art, il-baħar u kull ma jinsab fihom, u li jżomm kelmtu għal dejjem. Flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu il-kliem ta' ibnek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewwiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtela jitellgħuha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu il-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u tażżiż ta' snien. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu. U qalilhom: għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna ta' smewwiet jiġbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sow il-ġdid u sow il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandna l-ewwel qari meħud mill-profeta Ġeremija. Ġeremija kien profeta li kellu diffikultà kbira bil-vokazzjoni tiegħu bħala profeta għaliex il-mulej sa mill-bidunet għamelilu ċara li kien se jibgħatu għand poplu ta' rasu jibsa, poplu li kien se jirreżisti l-kelma tiegħu. Imma Ġeremija bid-diffikultajiet kollha li kellu qudiemu laqa din il-vokazzjoni għalkemm hu stess irreżistija. U l-mulej batu għand dan il-poplu propju biex ikun jista' iwassallhom il-messaġġ tiegħu, il-kelma tiegħu, il-ħnina tiegħu. Ekku, u llum aħna nitkellmu fuq Alla li huwa sovran, Alla li jista' kollox. Dan huwa l-mod kif aħna niddiskrivu lil Alla kif nemmnu li tassowu. Però hija xi ħaġa meraviljuża illi kif jurina dan il-profeta l-kliem li jaslulu mingħand Alla. Meta jiġi quddiem il-bniedem, Alla li huwa sovran u li jista' kollox jieqaf. Is-seta tiegħu minflok iħaddimha bis-saħħa jitlob permess lil bniedem biex ikun jista' jagħmel fil-ħajja tiegħu fih u bih permezz tiegħu u tagħha dak li jixtiequ. Ġifieri Alla tant juri rispett enormi lejn il-bniedem illi propju għalhekk juża dan il-lingwaġġ iqabbel ilu nnifsu mal-fuħħari li għandu t-tafal f'idejh u jgħid tara l-fuħħari jista' jagħmel li jrid bit-tafal kif jiena ma nistax nagħmel li rrid bikom, kif ma nistax niffurmakom kif tixtiequ kif nixtieq jiena biex intkom issiru xi ħaġa sabiħa f'idejja. Ekku, u hawnhekk jidħol anke San Alfons Maria de Liguori illi tkellem fuq il-vuċi tal-kuxjenza. Hemm żewġ estremitajiet fil-ħajja tagħna, jista' jkun illi aħna jew inħossu li l-Knisja timponi
stil ta' ħajja morali partikolari, isa qed tisforzana ngħixu b'mod partikolari, jew inkella nistgħu mmorru l-estrem ieħor fejn isu kulħadd jagħmel li jrid. San Alfons Maria de Liguori kellu din l-intelligenza, dan l-erf li jgħid aħna importanti li nisimgħu propju il-vuċi tal-kuxjenza li huwa propju dan l-ispazju qaddis ġewwa kull wieħed u kull waħda minna fejn Alla jitkellem mal-bniedem, fejn Alla jindirizza lill-bniedem dan ir-rispett enormi li Alla li ma jimponi qatlu nnifsu imma li dejjem isejjaħ u jistieden il-bniedem biex jidħol f'din il-konverzazzjoni miegħu u biex jisma' l-vuċi tiegħu fil-fond tal-qalb tiegħu u l-qalb tagħha. U għalhekk hija xi ħaġa meraviljuża propju din il-kelma ta' Alla llum għaliex nifhmu Alla kemm jaħseb kemm għandu ħsibijiet għolja għall-bniedem u kemm jirrispetta lill-bniedem. L-istess qaddis San Alfons Maria de Liguori tkellem ukoll fuq hawnhekk l-istess idħol apparti l-kuxjenza aħna nemmnu ħafna fl-importanza tal-qrar. Jista' jkun li hawn minna li kellhom esperjenza kera fil-qrar, forsi kien hemm xi saċerdot li olla daqsxejn leħnu ma' xi ħadd li ovvjament qatt m'għandu jkun tantu hekk illi dan il-qaddis tal-lum li qed niftakru llum qal is-saċerdot għandu jkun iljun fuq il-pulptu, ġifieri meta qed jippriedka għandu jkun din l-enerġija tal-jun u fl-istess ħin meta jkun fil-konfessjonarju jisma' l-qrar irid ikun ġwejjed bħal ħarufa, ġwejjed. B'dik id-delikatezza li Alla mal-bniedem mhuwiex jibes, mhuwiex arroganti, Alla li l-bniedem jittrattah bir-rispett u bl-imħabba. U hekk naħseb dawn il-kliem ukoll ta' Ġeremija juruna xi ħaġa importanti, xi ħaġa oħra importanti. Alla li qed jgħidilna jiena nixtieq nagħmel bik dak li l-fuħħari jagħmel bit-tafal, Alla tgħidilna jiena nixtieq nagħmel xi ħaġa sabiħa minnek. Ġifieri inti il-proġett ta' Alla hija xi ħaġa enormi. Jiena niftakar meta kont żgħir darba minnhom l-allim li kelli l-iskola li kien jgħallimni l-arti u kien jgħallimni l-iskultura ġie d-dar tagħna għand il-familja tagħna u ġab li biċċa tafal kbira. U bqajt impressjonat bil-ġenerożità tiegħu x'ħadd pjaċiri li stajt noqgħod niskolpi xi daqsxejn niffurma din il-tafal. Ma niftakarx x'għamilt biha, imma niftakar dak il-mument ta' eċitament u ta' ferħ li ħassejt bħala tifel żgħir jienu nirċievi din il-biċċa tafal f'idejja. Nimmaġina li nistħajjel li Alla għandu dan l-istess eċitament u l-istess ferħ meta aħna nkunu f'idejh u nħalluh jaħdem fina kif jixtiequ. Hekk jew lil-Alla aħna narfu li aħna il-proġett sabiħ tiegħu hekk nħalluh ma nirreżistuhx, ma ngħidulu iva mod sħiħ ħalli jagħmel minna tassew realtà sabiħa. Kun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. Mister Qadis nirringrazzjawk tal-kelma sabiħa tiegħek. U issa bil-fidi fi bnek nixtiequ fismu nofrulek dawn it-talbiet. Ringrazzjawk l-ewwel mulej għaliex inti ħlaqtna biex inkunu tiegħek, biex inkunu proġett sabiħ tiegħek ħalli inti tagħmel minna realtà sabiħa. Nitolbuk tgħinna biex bħala knisja, bħala individwi nintelqu fidejk biex inti tkun tista' tassew taħdem fina kif tixtieq int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li għadhom marfukx fil-ħajja tagħhom. Ejnhom biex il-koll jilqawk, ejn l-umanità kollha biex tinfetaħ għal dan id-dawl sabiħ tal-Evanġelju ħalli tassew il-koll naslu għas-salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal daw kollha li qed ibatu, speċjalment it-tfal, dawk it-tfal li qed jiġu abbużati u mweġġajn, dawk it-tfal li mhix irrispettata id-dinjità tagħhom u li m'għandhomx opportunitajiet sbieħ bħal oħrajn. Nitolbuk mulej li inti tipproteġihom u tgħinhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li tibatu fiżikament, għal dawk li għandhom uġieħ fil-ġisem tagħhom, fil-moħħ tagħhom, fis-sibijiet, dawk li mhux qed jaraw l-ebda tama fil-ħajja tagħhom. Nitolbuk mulej li tgħinhom jifhmu li għalihom ukoll għandek pjanijiet sbieħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja, mulej kun mana il-koll. Ħalli li s-saltna tiegħek li tant tkellimt fuqha fil-paraboli kif smajna anke llum tiġi bil-qawwa
aħna se nitolbu mulej fit-talba tal-missierna li s-saltna tiegħek tiġi fuq din l-art. Nitolbuk li tagħmel dan mulej li tħaffef biex tagħmel dan biex hawnhekk tassew ikun hawn is-sliem li jiġi minnek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missir Qadis ilqa dawn it-talbit tagħna li aħna bl-umiltà qegħdin nippreżentawlek. Nitolbuk li tagħtina l-barka tiegħek mis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mnedejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej kebbes qlubna bin-nar tal-Ispiritu Santu, int li lil Sant Alfons Marija de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lilu nnifsu vittma qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Alfons Marija de Liguori, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddisa sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, tqaddes kollox u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa sanżula issillek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċikontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina, ħalħob stradlek il-ħajr, birek qasam tali disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi bl-imbit reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maghfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina
u tal-qawmien u tluk glorjus tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tabibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda f'Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-riġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Sant Alfons Marija de Liguori u l-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil uliedek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għalna missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la tdaħħalniex fid-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċ tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dlubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dlubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dlubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ibenalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qadis tiegħek eħlisni minn tieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan Ġesu l-ħaruf Talla li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin aħna li aħna mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tissaqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem quddiem ta' Kristu. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajtna lil San Alfons Maria de Liguori b'amministratur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċelebrajna. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nersqu sikwiet biex nieħdu sehem fih, ħalli bih infaħruk bla għeda bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma t-talb tana, eħles ejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bidus? Dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tana Ġesu li twilet għalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna li rebek kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna li kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tkun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek,
birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubietna, elissa minn nar tal-infern u l-ġenna li rruħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubietna, elissna minn nar tal-infern u l-ġenna li rruħ kollha u l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Salve Regina, slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana. Slima lik li lek inajdu li xaħna trufnati u li teba. Li lek nitnidu, aħna nibku norfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Eja mela, avukata tana, dawallejna daw klajnejn tijak tal-ħnina. Worina wara dan it-trufnament l-ġesu frott imbirek tal-ġuf tijak. Oħalina, opija, oħelwa Verġni Marija. Itlob għalina qadisom Malla biex ikun jisuqilna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu ma fil-paċi, ammen. il-litanija Lawretana, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu ilqat talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtan, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jġerrow fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej
u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Alfons Maria de Liguori, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.